Fl-aħħar sigħat f'pajjiżna instabu 57 każ ġdid ta' Covid-19 bil-każijiet attivi issa telgħu għal 687 bejn il-ħadd u tnejn fiqu 37 persuna biex l-ammont ta' persuni li fiqhom il-bidu tal-pandemija issa huwa dak ta' 34,312 fl-aħħar 24 siegħa ma' miet ħadd kaġun tal-virus bl-ammont ta' vittmi baqa' dak ta' 436 minn 39 każ ta' Covid-19 li hemm fl-isptar Mater Dei bħalissa 3 minnhom jinsabu fl-ITU għalkemm ma nafux kemm minnhom għandhom il-varjant Delta, ma nafux ukoll kemm il-każijiet il-ġodda huma persuni li ħadu il-vaċċini jew le. Sissa 409,183 persuna f'pajjiżna huma mlaqma kompletament bil-vaċċin kontra l-coronavirus. Intant mit-30 ta' Wissu li ġej, in-numru ta' persuni li jistgħu jattendu attivitajiet bil-qiegħda se jiżdiedu għal 500. Xorta jibqgħu l-appelli mill-awtoritajiet għal kawtela biex il-pubbliku jieħu ħsieb tiegħu innifsu u lil dawk ta' madwaru.